Il-Bank of Valletta u l-MSV Life qed ikomplu jixprunaw l-edukazzjoni finanzjarja u t-Tnejn filgħodu ffirmaw ftehim mal-Gvern li għandu l-għan li jżid l-għarfien finanzjarju fost il-pubbliku, l-aktar f'dak marbut mal-ppjanar għall-irtirar. Dawk involuti se jkunu qed jgħinu biex il-pubbliku jaraf kif għandu jaħseb għal-ġejjieni tiegħu f'dawk li huma finanzi meta jasal biex jieqaf mix-xogħol. Kenneth Farrugia, l-kap tal-iżvilupp tan-negozju tal-Bank of Valletta, deskriva l-edukazzjoni fl-ippjanar finanzjarju bħala vjaġġ u qal li dan il-ftehim se joffri aktar opportunità għall-edukazzjoni f'dan il-qasam. Farrugia saħaq dwar l-importanza li wieħed jibda jippjana minn kmieni ħafna u jinvesti fi skemi addizzjonali biex meta jasal għall-pensjoni jkun jista' jgawdi minn dħul ieħor sabiex ikollu livell ta' għajxien aħjar. U fakkar kif il-Bank of Valletta dejjem kien pionir fl-iskemi tal-investiment. Minnaħa tiegħu David G. Kurmi kellem mal-maqfrem MSV Life qal li dan huwa mudell li għad iridu inkomplu nibnu fuqu. Huwa saħaq li permezz ta' ftehim ta' dan it-tip dak li jkun meta jasal għall-irtirar ikun jista' jibqa' jgawdi mill-istess standard of living li jkun dara bih qabel il-pensjoni. L-iffirmar ta' dan il-Memorandum of Understanding sar propju f'Palazzo Ferreria, is-sede tal-Ministeru tal-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali.